San Giusepp, ġbija tal-ħnina tal-missier. Bħala bniedem, Ġesu xorob mill-karattru tal-ġenituri tiegħu li dawn min-naħa tagħhom bl-eżempju tagħhom rabbewh fl-Għoża. Ġesu fin-natura ta' Alla huwa ħaġa waħda mal-missier, imma fin-natura ta' bniedem wiret il-ħlewwa u l-ħnina mingħand il-missier putattiv tiegħu. Ġesu baqa' jġorr din l-esperjenza ta' missieru Giuseppi tul il-ħajja pubblika tiegħu. Bħala bnedmin, aħna kif nistgħu nifhmu l-fatt li Ġesu kellu missier fis-sema u missier fuq l-art? Naħseb illi mhux diffiċli tifhimha, għax aħna wkoll kull wieħed u kull waħda minna għandu missier fis-sema u missier ieħor fuq l-art. U l-missier tal-art suppost kemm jista' jkun jirrifletti lil dak tas-sema. San Giusepp huwa nħossu li huwa ta' talima u mudell kbir għal ġenituri għal missirijiet tal-art għas sempliċi raġuni illi bħal San Giusepp kull missier tal-art irid jadotta lil uliedu. San Giusepp kien il-missier putattiv, adottiv ta' Ġesu. Għaliex jadotta lil uliedu? Għax l-ulied normalment qatt ma jkunu preċiż kif ridhom missierhom jew ommhom. Allura kull missier u kull omm f'xi ħin tal-ħajja tal-ulied għandu bżonn jadotta jagħmel tiegħu dak li jista' jkun li mhux dejjem ikun jogħġbu. Giuseppi fis-skitt tiegħu jgħallem skola importanti ħafna li Alla kapaċi jaħdem ukoll bil-biżgħat tagħna, bin-nuqqasijiet tagħna, bid-dubji tagħna. Barra minn dan, żgur li San Giusepp kien dak li fuq l-art irnexxielu jagħmel preżenti u konkreti u prattiċi il-valuri tal-missier tas-sema.